Il-U-turn tal-Gvern fuq l-avviż legali kontroversjali li jagħti l-poter lill-Ministru tal-Edukazzjoni li jkollu aċċess għal informazzjoni sensittiva u personali dwar l-istudenti u l-qraba tagħhom li issa ġie sospiż temporanjament turi kemm l-Oppożizzjoni kellha raġun topponi dan l-avviż legali. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista dwar l-Edukazzjoni ġew kassar għal dan f'kummenti lil dan l-istazzjon wara li fl-aħħar sigħat ħabbar li l-Ministru Evarist Bartolo issospenda l-avviż legali li kien imur kontra liġijiet tal-protezzjoni tad-dejta. Għal darb'oħra kien verament partit pożittiv għaliex fil-fatt il-Gvern qed itih raġun. U fil-Parlament il-Partit Laburista kollu, il-Gvern u l-Partit Laburista kollu ivvutaw kontra l-mozzjoni tagħna u tkellmu kontrija b'qawwa sħiħa. Ġew kassar fakkar li malli kien appuntat il-Kummissarju tad-Dejta l-ġdid, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kitbitlu ittra u talbet laqgħa miegħu li s'issa għadha ma saritx. Din hija prova oħra ta' oppożizzjoni kostruttiva li mhux biss tikkritika fejn meħtieġ imma wkoll toħroġ bis-soluzzjonijiet. Għal darb'oħra aħna bħala oppożizzjoni qed nagħtu oppożizzjoni b'saħħitha għaliex qed ngħidu isma'. Qed ngħidu l-Gvern ħares lejn pajjiżi oħra u hawnhekk ngħidlu ħares lejn ir-Renju Unit fejn hemm xi ħaġa simili ħafna dak li jixtieq jagħmel. Fis-stqarrija kien il-Ministeru tal-Edukazzjoni stess li ħabbar li l-avviż legali mhux se jkun implementat issa sakemm ilest il-ħidma tiegħu working group li twaqqaf apposta. L-avviż legali kien ġie kontestat mill-Oppożizzjoni fil-Parlament f'nofs April, iżda l-Gvern kien baqa' għaddej bil-pjan tiegħu u ddefenda d-deċiżjoni li l-Ministru jkollu aċċess għad-dejta personali tal-istudenti fil-livelli kollha tas-sistema edukattiva, jiġifieri fl-istituzzjonijiet kollha. Imma issa wara laqgħat mal-Kummissarju l-ġdid tal-Protezzjoni tad-Dejta li ġie appuntat u li tal-assistenza mitluba tajt l-istqarrija tal-Gvern kien deċiż li jerġa' jiġi appuntat il-Working Group dwar l-edukazzjoni u l-Ministru iddeċieda li sakemm dan il-Working Group ilest il-ħidma tiegħu jisospendi d-dħul fis-seħħ tal-avviż legali. Fis-stqarrija il-Kunsill Studenti Universitarji laqa s-sospensjoni tal-avviż legali u l-inizjattiva li jitwaqqaf Working Group biex jiddiskuti kif l-avviż legali jista' jitjieb. Il-KSU qal li se jkompli jinvolvi ruħu f'diskussjonijiet biex ikun żgurat li d-drittijiet tal-protezzjoni tal-informazzjoni tal-istudent jiġu mħarsa.